29 ta' Settembru, San Cosma u San Damjan, martri, ħadu l-martirju għal ħabta tas-sena 303. M'hemm xejn li nafu b'ċertezza dwar dawn iż-żewġ qaddisin ħlief li mietu martri fil-persekuzzjoni ta' Dioklezjanu. Skont tradizzjoni, San Cosma u San Damjan kienu tewmin mill-Arabija, iżda marru jgħixu f'Egja, Ċiliċja. It-tnejn kienu tobba u ħadu din il-professjoni tagħhom bħala vokazzjoni u ma kinux jaċċettaw flus għas-servizzi li kienu jagħtu lin-nies. Fil-persekuzzjoni ta' Dioklezjanu kontra l-insara, dawn iż-żewġ tobba kienu minn tal-ewwel arrestati minn Lysias, gvernatur ta' Ċiliċja, ittorturati u maqtulin bil-qtuħ tar-ras madwar is-sena 303. L-insara ħadu l-ġisma tagħhom u difnuhom f'Ċiro, is-Sirja. Isimhom tniżżel fil-kanone tal-Quddiesa talba Ewkaristika numru 1, probabbilment fis-6 seklu mill-Papa San Simaku. Fis-6 seklu wkoll l-Imperatur Ġustinjan wieħed li ġie mfejjaq minn marda permezz tal-interċessjoni ta' dawn il-qaddisin reġa' bena il-belt ta' Sajus fejn jingħad li seħħ il-martirju tagħhom u bena żewġ knejjes għad-unur tagħhom f'Kostantinopli. Persuni morda kienu jorqdu f'dawn il-postijiet matul il-lejl biex jitolbu għal fejqan tagħhom lil dawn iż-żewġ tobba qaddisa. Il-folla kollha tal-morda kienet tfiq għal wieħed mix-xhieda ta' dak iż-żmien. Ir-rikkezza ta' dawn il-qaddisin ma tintemm qatt. Fil-punent San Benedittu huwa maħsub li kien l-ewwel persuna li ddedika l-ewwel monasteru tiegħu Subjaco għalihom, dak li llum huwa magħruf bħala ta' Santa Skolastika. 9 sekli wara, Franġisku t'Assisi reġa' bena il-Knisja imġarfa iddedikata lil San Damjan ftit il-bogħod minn Assisi. San Cosma u San Damjan huma il-patruni tat-tobba, tal-kirurgi u tal-ispiżjara. Peress li llum qed infakru dawn iż-żewġ tobba ta' qalb kbira, xtaqt li nibda l-ħsieb b'silta mill-Iskrittura li tajdinna dwar it-tobba meħuda minn Bin Sirak, kapitlu 38, vers minn 1 sa 15. Għati ġieħ lit-tabib kif jistoqlu, minħabba li teħtieġu, għax lilu wkoll ħalaq il-mulej, għax il-fejqan ġie mingħand l-għoli. Is-sena tat-tabib terfalu rasu u quddiem il-gbarat jistaġbu bih. Il-mulej ħalaq id-duwa mill-art u l-bnidem li għandu s-sens ma jiżeblaħiex. Mhux b'zokk l-ilma sar ħelu biex hekk tingħara f'ħilet Alla. Il-mulej ta' ukoll is-sena lill-bnedmin biex jiftaħru bl-ġubijiet tiegħu. Bijhom ifejjaq u jeħles lill-minibati, bijhom l-ispiżjar jagħmel it-taħlita, b'hekk xogħol il-mulej ma jintemm qatt u minn għandu hemm is-saħħa fuq wiċċ l-art. Ibni, fil-mart tiegħek tħares bl-ikraħ, imma itlob lill-mulej u jfejqek. Dbijat min nuqqas tiegħek u imxi b'subgħajk dritt u naddaf qalbek minn kull dnub u fittex lit-tabib u tħallih jitilqek għax għandek bżonnu. Hemm żmien meta l-fejqan qiegħed f'idejhom għax huma wkoll jitolbu lill-mulej biex jagħtihom li jserħu li jifhmu l-marda u jfejqu ħalli il-bniedem iżommu ħaj. Dawn il-kliem ta' għerf imorru tajjeb ma' din il-festa tal-lum. Il-Knisja infatti tonora il-professjoni medika fil-persuna ta' Cosma u Damjan, li mhux biss bħal ħafna oħrajn tqazzu f'din il-karriera, imma ferm li lem mill-oħrajn kollha u rew lid-dinja is-sem kbir li jista' jkollu it-tabi fis-soċjetà nisranija tal-lum. Cosma u Damjan kienu nsara minn tfulithom l-istudju ta' Hippokrates u Galen kabbar l-imħabba tagħhom lejn Alla.
li kienu jammiraw il-perfezzjonijiet inviżibbli tiegħu fil-ħolqien, imma mod speċjali fil-ġisem uman li hu il-palazz u t-tempju tal-bniedem. Infatti San Pawl jaċċenna għal dan fl-ewwel ittra lill-Korintin, kapitlu 6, vers 19. Ma tafux li ġisimkom huwa t-tempju tal-Ispirtu Santu li jinsab fikom li għandkom mingħand Alla? Ma tafux li intom m'intomx tagħkom infuskom? Intom kuntu mixtrijin bil-għoli, mela għatu ġieħ lill-Alla permezz ta' ġisimkom. Għal Kozma u Damjan ix-xjenza kienet innu ta' tifħil lil ħalliq tagħhom u l-eżerċitazzjoni tal-professjoni tagħhom ministeru qaddis, u ma kienu jservu lill-Alla fil-membri sofferenti tiegħu u jaraw is-santwarju uman tiegħu hekk li jaslu biex jippreservawh mill-ħsara jew ifejquh mill-mart. Din il-ħajja ta' karità reliġjuża kbira ġiet inkurunata bis-sagrifiċċju perfett tal-martirju tagħhom. Sfortunatament spiss jiġri li fi żmienna l-istadju tal-mediċina iwassal biex wieħed joħroġ il barra mit-triq tas-sewwa u jidħol f'dik tar-reba għal materjaliżmu għad-detriment kbir tax-xjenza u tal-umanità. Huwa fals li wieħed jasserixxi li n-natura waħedha hija l-ispjegazzjoni tad-dbatija u l-mewt u tassew ħasra meta t-tobba jqisu lil bniedem sempliċi laħam u demm. Jalla bis-saħħa tax-xhieda ta' dawn iż-żewġ martri qalbina, is-soċjetà marida tal-lum terġa' lura għal fidi vera, tiftakar falla u terġa' tħaddam il-valur il-virtù sabiħa tal-ħniena li hija ta' profitt għal kull bniedem u li hija tiżgurana mill-weda ta' ħajja ħinja hawn fuq l-art u ta' glorja eterna għal ħajja li jmiss. U inti tirringrazzja lill-Alla tal-ġisem tiegħek li bih għamlek tixbaħ lilu nnifsu. Inti tieħu ħsieb tas-saħħa fiżika tiegħek biex imbagħad tkun tista' isservi lill-Alla u lill-proxmu kull fejn meħtieġ. Inti konxju jew konxja mill-preżenza ta' Alla fik, hekk li żżomm quddiem għajnejk li għandek tħares lil ġismek mid-dbajja ta' dnub, mod speċjali dnubiet kontra s-safa relatati mas-sitt kmandament, u toffri ġismek lill-Alla biex tħallih jagħmel bik dak li hu jara l-aħjar, sew jekk huwa fejqan, sew jekk huwa is-salib tal-mart għas-salvazzjoni ta' ruħek u ta' erwieħ oħra. Kozma u Damjan, fl-imħabba li kelkom lejn imħabba divina, il-karità tagħkom kienet tispikka u ta' min jammira. Nitolbukom issa biex tgħinuna billi btalkom tagħtu s-saħħa lil morda li jfittxu l-għajnuna tagħkom. Ippreservaw is-saħħa tal-ulied ta' Alla sabiex ikunu jistgħu jaqdu d-doveri tagħhom fid-dinja u jkunu jistgħu jġorru b'kuraġġ il-madmad ħafif tal-preċetti tal-Knisja. Birku lil dawk it-tobba li jgħixu b'fedeltà il-mamudija u li jfittxu l-għajnuna tagħkom u żiduhom fin-numru. Amen.